L-impjegati tal-Parlament illum joddu 40. L-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia kien ippropona li jkun hemm ċentru għal ħarsin ta' tfal kemm tal-impjegati u wkoll tal-membri parlamentari. Staqsejna lil Dr. Farrugia fiex waslet din il-proposta. Li kien hemm hija li jiena utilizzajt dak kollu nista' nagħmel f'dan il-Parlament għaliex l-ispazju huwa dak li hu. Allura anke dak li jkollhom it-tfal jew jiġu Parlament bit-tifla żgħira b'xi mod jistgħu jkollhom dal-aċċess hawn ġew. Però ovvjament bħala Child Care Center ad hoc kien hemm dejjem il-ftehjem mal-Ministeru tal-Edukazzjoni li kellu jsir b'eltiseb, ħarġu kont kif informat il-tenders, ovvjament wieħed jara li kemm jista' jkun dan isir mill-aktar fis. Intant ġie firmat it-tieni ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-Parlament li jkopri sal-2030. L-Speaker Angelo Farrugia qal li dan il-ftehim fih kundizzjonijiet mill-aqwa l-ħaddiema għal li kemm ilu Speaker il-Kumitati Parlamentari telgħu minn 6 għal 16 u għalhekk żdiedet il-ħidma parlamentari għal li l-Parlament għandu bżonn amministrazzjoni b'saħħitha. L-Speaker spjega li dan hu t-tieni ftehim kollettiv minħabba li l-awtonomija parlamentari daħlet fis-seħħ b'liġi tal-2017. Is-Segretarju tal-General Workers Union responsabbli minn taqsima Gvern, Entitajiet Pubbliċi u Saħħa, Kendrick Bondin, qal li dan hu wieħed mill-aħjar ftehim kollettivi li jirrikonoxxi l-ħidma tal-ħaddiema. Saħħaħna fuq il-pedament li konna diġà bdejna fuq l-ewwel ftehim kollettiv li kellna fejn komplejna nirrikonoxxu il-pakkett finanzjarju, ir-realtajiet tagħhom tas-servizz li jagħtu hawnhekk, il-ħinijiet anke li huma għandhom u bekk anke rajna nibbilanċjawh flimkien ma' family friendly measures aħjar. Fosthom remote working li jkun aċċessibbli għal kulħadd sakemm ix-xogħol jippermetti. Is-Sur Bondin temm jgħid li għal dan il-ftehim kollettiv tal-ħaddiema tal-Parlament saret ħidma kemm mill-Union u wkoll mill-Amministrazzjoni tal-Parlament.